Business biċċaw bil-kbira li ġanna il-President ta' Valletta, Viktor Sciriha, bl-ewwel reazzjoni tiegħu wara din it-tielet telfa staġjonali. Iva, miegħi għandi lill-President Sur Viktor Sciriha, Sur Sciriha, il-telfa tal-lum kemm taħseb li set affettwa l-moral tat-tim u taħseb li s-saga ta' Michael Mifsud matul din il-ġimgħa affettwa ċifti anke għall-grinta minnaħa tat-tim ta' Sliema? Ma nafx, nil-grinta ta' naħa ta' Sliema kienet sempliċi għax kellhom bonus qawwi, ġifi kulħadd jaf dana, jiena ħaġa li tiskantani li kull min jilgħab kontra l-belt jagħti mhux il-100%. Jiena rajt il-logħba ta' qabel, hips ma' Birkit Kara, rajt il-hips jilgħabu magħna l-ġimgħa l-oħra, dik il-grinta u tara l-gowler tagħhom jiet anki fil-kaxxa tagħna biex jiskorja. Illum għal jbierek dik il-grinta ma' derret imkien u huwa ċar illi dan peress li t-tim tal-belt huwa l-ikbar tim. Kulħadd jinżel biex jerbaħlu. Jien għallum wara l-logħba dħalt fid-dressing rooms biex ngħid proset il-plejers għax aħna anki dejjem kontra Sliema nabu baġa l-plejers. Daw fid-dressing room tagħhom nisom ħadu l-lik. Ma nafx jiena affarijiet li skantaw li l-futbol Malti ġi kultant huwa farsa. Qed tifhem? Meta nara li Sliema jilgħabu ma' timijiet oħrajn walking football. Tara l-ħibs walking football, ġifieri unu kbir tat-tim tal-belt illi kull meta jilgħab logħba vera, aħna llum konna baxra wkoll. Xorta konna nemmen hekk mhux daqshom ftit aħjar minnhom ukoll waqt il-logħba l-lavol hija baxar plejers. Il-grinta tal-plejers tagħna kienet hemm, mhux kifet li inti li ma kienx hemm grinta. Aħna sa naraw għadfa tal seba' logħbiet. Per nistan ċerta kħiġi bl-skwarda li jem u sab Michael Mana it-tieħ jkun ferm iktar b'saħħtu, ġifieri llum kellna l-priżo pedina importanti ħafna wkoll nieqsa għadfa tal-seba' logħbiet u l-objettiv li morna bih aħna biex nibdew bih dis-sena ġifieri konvint li ħanilħu dak l-objettiv. Grazie, ma nafx hemm iva għandna xi forsi mistoqsi minn ħadd jgħid Viktor. Tispjega nixtieq tispjega x'għatt eżattament bonus ta' inċentivi jew bonus finanzjarju dik x'għatt tinsaqsik u l-kwistjoni ta' farsa li inti hawnhekk qed tagħti risposta forsi għal Sliema Wds u Birkit Kara fejn qalu li l-move u l-akkwista Michael huwa farsa x'i Valletta kienu diġà biżejjed b'saħħithom jew farsa għall-futbol in ġenerali. Farsa għall-futbol in ġenerali. Ma l-fej farsa għax ħafna jħorġu bil-grinta kontra Valletta. Tara l-logħba ta' ħibs belt tal-ġimgħa l-oħra u tara llum ħibs Birkit Kara. Jiġifieri hija farsa. Daw illum għadu jimxu fil-ground il-ħibs jiġifieri. Dan huwa biċċa Sliema l-istess. Alla jbirek il-lob taħħom juqod il-żom muħmana l-lum kellum bonus finanzjarju, naf anki minn tajulum jena ġiviri. Sliema Wds nassumi, u xek, xaħat minn kumitat ta' Sliema nassumi? Femni, mux il-kumitat ta' Sliema, nies li mandom xaħsmu ma' Sliema għafna drabi, pero dik mux affarit, affarit taħħom, pero alla jbirek il-bonus jenata l-ittimit ta' kontrina, meta jikunu ħajlabu kontrina biss, meta jikunu ħajlabu kontra tim zoħrajn, il-bonus ma' jenatax, ġiviri dan huwa farsa fil-futbol Malti. Jiena proud ħafna illi President tal-Belt, aħna we are the team to beat. Meta team jiġi anki draw magħna, nisu rebaħ il-World Cup da. Nadan llum Sliema fid-dressing room wara l-logħba kienu jisgħu ħadu l-lig da walla jbierek. Però Viktor, meta naqbel miegħek perfettament fl-aħħar mill-aħħar Valletta u l-aħjar team anki bħala kwista, però inti meta tgħid li inha ta' bonus m'għand ħadd ieħor, ma taslibx li inti għandek tieħu passi. Tikteb l-MFA, jekk għandek xi profil, x'ħadd ieħor qed jagħti xi bonus. Le, jiena ma nikteb il-ħadd. Ħallihom jgħaddu hekk ġifi daw l-affarijiet li ħadd ieħor jagħti bonus għall-kontratt tim tiegħek. Iva ħallihom għaddejjin għax jiena nemmen li aħna l-aħjar skwadra u l-objettiv tagħna ħanilħuh. Jekk jibqgħu jagħtu l-bonus għal timijiet kontrikom. Dej dak kull logħba tkun, jiġifieri kun żgur, dan hekk trid l-MFA tindagaj. Jiena ġifieri hekk l-MFA titibgħat għalija u ngħidla minn fejn ħareġ il-bonus ngħidla wkoll minn fejn ħareġ. Naf l-individwi minn huma wieħed minnhom mhux xieraq li spiċċa mill-futbol u xorta l jbierek joħroġ il-bonus kontra l-bel dan l-individwu dan għandu kariga għolja ħafna fil-pajjiż. U nispera illi dal-bniedem hekk irid jagħmel l-libelli li ta' ġifieri mill-libelli ma nibżax. Dal-bniedem hekk irid jagħti il-bonus issa meta Sliema jilgħabu kontra timijiet oħrajn.
mhux kontra l-belt biss, biss probabbli hija xi ħaġa personali kontra kontrija personali kontra tim tal-belt. Hekk iridu l-MFA jkun hija fuq ktar affarijiet fuqha, l-estin jibgħatu għalija. U nejdlom biex jamillek li belti t-semih dil-persuni u persuni minu ma. Ek l-MFA t-tlobni minu, nejdlom minu jina. Ima, mistax jamillek li belti, ġifiri, ex ma jafx minu dan. Ima, et jismana jkun jafan meħed nir-referi. Ġifiri... Ġifiri, ma t-ixtaj dinna minu, jow? Ma nasibx li jgħetik għalli nejdlek fuq il-televġin. Ok. Pero ek l-MFA t-tiħu passi, l-est jina, insemmi l-ismijiet. Ok. Grazie Viktor u ovvjament pala kontingent ta' Valletta ta' Outcom bħal speċi ovvjament u għatim importanti dan ta' Valletta li fl-axħar mill-axħar tisabbaħ il-kampjonat Malti.